Rapport li studja n-nefqa kawża tal-problema tal-obeżità f'pajjiżna matul is-sena li għaddiet wera kif din laħqet xejn inqas minn 36 miljun euro. Aktar minn kwarz tal-popolazzjoni Maltija hija obeża u għalhekk ma kienx sorpriża li l-istudju ħareġ b'ċifra meqjusa fenomenali. Ir-rapport li sar minn PricewaterhouseCoopers innota żieda ta' persuni obeżi minn 23% fl-2002 għal 25% fl-2015. Kienet din iż-żieda li xprunat li l-waħda mill-ikbar kumpaniji tas servizzi f'Malta timbarka fuq proġett biex tistudja l-kawża ta' din il-pjaga fis-soċjetà Maltija u l-prospetti għall ġej. Tkellmet aktar dwar dan Lindsay Farrugia minn PricewaterhouseCoopers. Ir-riżultat f'kemm minħabba l-ħajja maġra ta' kuljum, l-ambjent li qed ngħixu fih u anke minħabba żieda fil-mart kroniku. L-istima tal-ispiża nazzjonali fuq l-obeżità f'Malta hija waħda konservattiva u għalkemm il-maġġoranza spiża diretta hemm ukoll spejjeż indiretti. Bħala kost diretti hemmhekk insibu eżempju kura primarja, kura speċjalista kif ukoll l-ispiża fl-isptarijiet. U mbagħad hemm ukoll l-ispiża indiretta fejn insibu hemmhekk eżempju l-ispiża tal-sussidji li jagħti l-gvern. B'din tal-aħħar terġa' tinqasam fis-settur privat u pubbliku, bil-maġġoranza tkun minfuqha mis-settur privat. Ir-rapport wera kif l-akbar rati ta' obeżità kienu reġistrati fost dawk l-aktar avvanzati fl-età, speċjalment fost dawk li għandhom minn 55 u 64 sena. U għalkemm iż-żewġ sessi reġistraw żieda fin-numru ta' persuni obeżi, in-numru wrew li l-problema teżisti l-aktar fost l-irġiel. Quddiem dawn ir-riżultati qed tidher dejjem akbar l-isfida tal-mira tal-2020. Il-mira li kien hemm ta' 18% mhijiex ma jidhirx li nistgħu nilħuha jekk inkomplu sejrin kif sejrin issa u l-kost il-nefqa fuq bażi nazzjonali mistennija li tiżdied. Fil-fatt huwa stmat li mill-medja ta' 97 euro li preżentament qed jintefqu fuq kull persuna, din l-ispiża titlaq għal 110 sa 6 snin oħra. Biex hekk dan ir-rapport jingħaqad moħrajn li wrew il-pjaga li teżisti fis-soċjetà Maltija bl-obeżità. Bil-Gvern Malti għamilha priorità li teħtieġ tkun indirizzata. B'mira ewlenija fost oħrajn tkun li kull tifel u tifla taħt is-16-il sena ikunu parteċipi u attivi f'xi tip ta' sport.